Fil-5 ta' Settembru 7 wiema se jgħumu minn Marsa l-Forn Foundex sa ta' Sliema. L-għawma ta' 30 km bl-isem Swim Aid 2015 mistennija ssir f'10 sigħat. F'konferenza tal-aħbarijiet l-għallim tal-għawm Simon Zamit qal li l-għan ta' Swim Aid 2015 huwa li jinġabru flus għal Silver Lining Swimming Club, klab li ħarreġ persuni b'diżabilità fl-isport tal-għawm. Zamit tkellem dwar is-sodisfazzjon li jħoss meta jgħallem lil dawn iż-żgħażagħ. Inti tara differenza kompletament fil-ħajja tagħhom. Meta huma jindenaw li pereżempju isma' jiena kapaċi ninhom, mela jiena kapaċi nagħmel kollox li rrid nagħmel f'ħajti, which is a fantastic feeling għalihom. Anki jagħmlu ħbieb ġodda. Fost dawk li jitħarġu ma' Silver Lining Swimming Club hemm Julian Bajjada ta' 21 sena li tkellem magħna dwar kif l-isports tal-għawm ibiddillu ħajtu. Swimming għamilli ħafna ġid. Mhux fiżikalment biss, ovvjament il-feel good factor tal-isport personalment vera nħossu li tqum filgħodu tossok tajjeb, tkun għamilt workout tajjeb ħafna. Simon Zamit jgħid li x-xewqa tiegħu tal-għawwiema l-oħra hija li apparti li jinġabru l-fondi mixtieqa tqum aktar kuxjenza sabiex persuni b'diżabilità jibdew jipprattikaw l-isport tal-għawm. Aħna we concentrate on your ability, not your disability.